Hemm opinjonijiet differenti dwar il-pannelli u għalhekk jiena ġbar diversi mistoqsijiet u se nkun qed nistaqsihom lil xi ħadd li jifhem. Jake, veru li huwa diffiċli biex tiġbor dak lura dak li tkun investejt? Hemm xejn diffiċli għaliex għax sistema tħallas għalija nifsa f'temp ta' ftit snin. Dan il-perjodu varja, però skont kemm tkun kbira s-sistema. Per eżempju, jekk ikollok sistema ta' tmien pannelli, ħadd tħallas għalija nifsa iktar malajr milli kollok sistema ta' sitta. Ela għaliex? Għax qed tiġġenera iktar elettriku inti. Inti bħala klijent tittara li m'għandt minn tixtri itik stima kkalkulata ta' kemm bażikament se ddum biex titħallas għalija nifsa s-sistema. Nismagħhom jgħidu li m'għadux wert tagħmel il-pannelli għaliex id-dawr raħas veru? Le mhuwiex veru, għax inti jekk tinstalla sistema tal-pannelli tista' tiġi fis-sitwazzjoni li tiġġenera biżejjed elettriku biex tikkaverja l-konsum kollu ta' darek, mhux tal-jekk talli jafli anka jkollok eċċess u b'dan l-eċċess ta' dawn li kun qed tiġġenera bil-pannelli tkun tista' terġa' tibgħat ġol grid nazzjonali u tieħu rebate permezz tal-feed-in tariff tal-gvern. Tista' flok dan id-dawl titfgħu lura fil-grid titfgħu ġo batterija? Iva, tista' żżid batterija mas-sistema tiegħek. Dil-batterija tintuża biex dak li tkun iġġenerajt eċċessivament matul il-ġurnata ikun jista' jintuża pereżempju bil-lejl. Kull ma tittamel biex tibbenifika minn batterija ma' sistema tiegħek hija li żżid biċċ apparat li tissejjaħ hybrid inverter u dan l-apparat ħallik tiddeċiedi kif se tuża l-elettriku eċċessiv li tkun iġġenerajt matul il-ġurnata, pereżempju għal meta ma jkunx il-pannelli ma jkunx qed jiġġeneraw biżejjed. Apparti minn hekk tista' tipprogrammah biex tiddeċiedi kemm terġa' titfa' fil-grid u kemm iżżomm biex tuża għad-dar.